Fejni kif, għax kont nħossni mhux tajjeb, ma feċinu. Primanz, ma feċinu. Simon neċewa għax la Ġifirda ma kellux xi pis enormi. Kejf, ġirek, miexie, nizet taraċ ta' il-belt, nutta t-korġi. Nuħu għu waħda jek ta' malek, zmela ċajtu għek. U għaddi, n-għu sa' sandi. Mux ħassajda. Kif għadu għedha, bossi, tu għedż tu għedż. Tu għedż? Ejja, ma għedż għoddu. Ejja, ma għedż. Mela, Għedil kuxini. Anteja, Anita. 2, 3, 4, 5. Ixantel. Xantel. ċaħu da għed, sa program italjan. Program italjan. L-accent fuq Sì, sì, program italjan. Grazie per la Għadda tlaqtu, inti Cosa? tlaqda. Ġamet, lajx? Għamil star diġa? Live, Lajx, diġa. Għax t-tana fuq live, bekk da għadna maħniġ uffiċjali live. Inti s-sammel fini xo man il-fawzi għax ħabba sigaru? Għax t-tix għax. Ma jemx tħaddis. Għalla stage director il-sena modella Nine, tal-wara l-offsinar, il-tajjeb u lejn il-tajjeb ilek li t-segwina u portar fil-axija fil-repetizzjoni. Għaw maħna xillum għanna program interessanti, għalma taf lina qabel kull sessjoni nħejji servizz. Illum ma ħejjiex servizz għaliex il-servizz reali qiegħed propju maħna fil-studios. Għaliex, apparti Matteas Grasso, għanna żewġ tipit tagħna, Anita u anke Koxantel, il-tuħom merħba fil-program tagħna. Oġa, tu inti. Inti jgħu n-s-skabba xej. ċans għallum. Kif intu, all right? Għankom karatu sabiħ, għadna nitkellmu kif qabel il-dil-istazzjoni. Jekk xejn, jekk ħattu l-istil ta' pozitività illi jiġi bija hawnhekk fil-programm Matteas, żguri akwa stajtu xi ħaġa ġdida fil-ħajja tagħna. Naf li jistajat il-kas li kontu ġa pozittivi, imma li tkun pozittiv plus, naħseb huwa privileġġ. Ħanħalli fidejk biex tgħidilna daqsxejn eżattament l-ewwel darba li tqajt magħhom u d-differenza wara sena li ilhom jattendu għal kull ċertu classes. Tajjeb. Ara, l-għalika minn xantel, bħal kulħadd niltaqt magħhom fuq mejda, ngħidu kelma naqra qabel biex iżurna fu naqra xulxin. Naraw naqra u ma xiexti u ma xinu jdejjaqom illum il-ġurnata kar. U bażikament huma kienu onesti ħafna, kienu open book, għallu li xinu jaffettwhom xinu jdejjaqom. U ħriġna b'daqsxejn ta' pjan, strateġija ta' x'se nagħmlu biex nippruvaw nattakkaw il-problemi li għandna, però fl-istess ħin ikollna targets ta' fejn nixtiequ li naslu. U along the way, huma kienu committed, għax dak kif ngħidu dejjem, tajb li kollok strateġija, imma jekk ma tagħmel xejn minnha għal xejn irrelevanti. Tajjeb. U Anita u Xantel, illum il-ġurnata għamlu ċertu progress, illum jisaq smaqċe l-istorja maħħom għana u koll. Ġifiri, u maħħa jitkellmu l-aktar kar illum. X'wassal parla biex tagħmlu dan il-pass? X'kien iżdejjaqkom fil-rutina ta' kuljum? Mela, jiena dejjem kont attiva,
bdejt nagħti każ, nabed nagħmel eżerċizzju nikolli rrid u bdejt nżid fil-pis. U iktar ma nara nżid fil-pis, iktar bdejt niekol, ovvjament it-tfal iduru kontrija x'kulħadd jgħid li isma' ħuħsib lilek innifsek, issa qed tikber ma jistax ikun tibqa' hekk. U kien hemm riklam fuq Facebook ta' Matteos u I joined, ħanajtek, u mort għal-meeting. U kif beda jitkellem u beda jgħid li 6-week challenge kienet, dak 6-week challenge konna. Tħaltalija u tħaltalija ola, and it was my starting point of changing my life. Għaliex kont ġejt fissat li sib li ma nistax nerġa' nkun kif kont qabel fi żmien ilu, imma meta bdejt kollox inbidel, kif dert, kif ħassejtni kollox. Taħseb illi dak li inti personalment għamilt, ma għamiltux biss għaddera ma kol bħala għalli kien nifsek bħala saħħa? Dak għalek tħalt, mux għaddera biss tħalt. Tħalt minħabba, jina kif tajt, edha feta qed nikber u l-affarijiet il-ġisem jibda jinbidel, anka jorik, anka ċertu moods li kollok. Allum għaw minn jihu pinnuni biex javvitom bl-eżerċizzju u bid-dieta eliminajtom, għed tifem, kif mux eliminajtom, kif tajt? Eliptom, Eliptom. Għaxek niprofa nsibu kelma propja ma Eliptom. Taħseb li kiku li tamel fil-bicċa xol waħdek, kien jirmexxielek? Le, żgur li le, għajni kontinni 4 snin li prova. Ġaprovajtkom? Yes, żgur. U mur gyms li għammu nagħmel exercises law male. Il-6-week challenge kienet spot on. It was the perfect time għalija. Nixtieq nkun aqaskont minn Karl Paċen Sena Rabija. Din pereżempju qed insemmu programm li kien ta' 6 ġimgħat tal-mod tal-kelma. Mhux għax 6 ġimgħat ħanaraw il-mirakli. Il-fatt Anita tistanka tgħidilna li l-ewwel 6 ġimgħat kienu il-bażi. Inti trid li jkollok targets iva anke għall-ewwel 6 ġimgħat, però mhux għall-ewwel 6 ġimgħat biss. Naturalment tittara fejn inti tixtieq li tasal ultimately, fejn tixtieq li tasal bħala il-finish line. Kif nistgħu nsejħula, tajt pereżempju jiena orajt fl-ewwel 6 ġimgħat nixtieq li nitlef dal-ammont ta' inches, jew ħanagħmel target nitlef dal-ammont ta' kilos. Però fit-tul ta' żmien fejn irrid li nasal? Kif nixtieqni li nħossni, illi nider, għax dak ovvjament ħajħu l-aktar żmien, u illi naġixxi. Issa grazzi tal-Alla kif tħossok u kif taġixxi, dak huwa rigal li l-exercise ħajtulek mill-ewwel. M'għandekx għalfejn tistenna naqqas il-ġranet, għax literalment inti mill-ewwel tħossok iktar enerġetiku, ħadħossok iktar pożittiva, ħadħossok iktar għal-qalbek, ħatorqod aħjar, eccetera. Kombinazzjoni, ma tsax li qed jidher għalhom ma dak ara. Ir-reġija hija Anita. Ftit qabel ma kienet kien naqra żmien ieħor. U kif qed ngħid? Jgħaddi żmien. Dik il-kelma jgħaddi żmien, ġifieri ma sax nippretendu dawk il-tip ta' bidli isiru ġew. Imma żgur li tħares lura tajt X'achievement daw. Jena nkompli fejn ħallit Anita bħal speċi l-istess, inti lum il-ġurnata titħossok tajjeb u tidher tajjeb, bħal speċi dik li talbu. Mbagħad tibda tagħmel id-dieta u jibdew jgħidulek jaqtgħulek ċertu affarijiet, tajt mela tistax tieħu ħafna ħelwa, tistax tieħu ħafna karbs, tistax tieħu u dik mhux lifestyle, għax jaqtgħulek il-pjaċiri se li tgħix. Dar bħal speċi Matteos nirringrazzjah għax għallimni bħal speċi li mhux nibżgħu minn ċertu affarijiet, imma hija lifestyle. Bil-mod ħadd drab tiekol, ħadd idra mhux ħadd qottelhom. Inti tittejx, mhux Tittejx, eżatt, mhux teżisti, hija lifestyle, mhux dieta u taqta' kollox, letteralment, eżempju la ċokoħolet. Ma taħilix iċ-ċokolata fl-ebda moment. Għara tallimt, nikkontrolla, eżatt, u bitrejn, u hekk jgħid ħafna, eżatt, disċiplina. Kultant dik li ma nix, disċiplina magħna nfusna. Jew tiċċaqax ħafna. Ċokolatini, qabel il-ħana kollha ma nkunx Eżatt. Fimni, li rridu nifhmu Karl, ġieli tkellimni għajna u inti di, illi hemm lokal kollox. Jekk jiena joġobni ċikkulata pereżempju, ħanejt minn issa sa mamut daqshekk ċikkulata, mill-ewwel moħħi ħajbda jgħid jew mhux se nagħmilha, ma rridix, jew ħanara meta ħanibbukkja l-ewwel ġurnata u mmur nisvoga fiċ-ċikkulata. Għax għadha bħal tfal, inti trid illi t-tifel
taħdem miegħu mhux taħdem kontrih. Jekk tagħmel hekk, ġimgħa mingħajr tablet. Taħdem ma dak li jkun. Tifhem. U din hija xi ħaġa bħal paga jiena ħobb nispjega kaj. Hekk inti pereżempju tajt jiena kull xahar tinġemma 200 euro. Però xahar minnhom ġemmejt 180, ma tgħid ċara. Dawk l-20 euro ma ġemmajthomx mela issa ħamberbaq kollox bik. Le, tajt isma' jiena. Dak stajt. Għax hekk. La, ma minx sforzi għal. U kif ħan il-linkja ma din il-ħaġa, Karl? Illi hemm min jgħid issa la jiena ħadd biċċa ċikolata żejda mela ormai nibqa' żejjed. Issa di oħra interessanti, hawnhekk jidħol ħafna il-moħħ ukoll, Karl. Kif inhu magħmul ċertu ikel, huwa magħmul iddiżinjat b'tali mod illi inti once li bdejt tieħdu tibqa' dej. Ġifieri dak huwa xogħol l-industrija tal-ħello pereżempju. Inkella di mhux ħaddieħ. Fil-fatt għalhekk nafu li anke ċikolata aktar skura awtomatikament ma tħajrekx li tkompli għaddej, għax għandha ċertu ingredienti differenti minn ċikolata li hija fabbrikata. Allora toqgħod attenti. Monki ċertu ikel proċessat għandu ċertu kimika biex iħajrek kompli tikol iżjed minnu. Dik il-kelma ħaġa ġib il-logra għaddej. Dak bħal-bozzosun, l-ewwel bozzosin li kienu ħolqu mod modern li l-energy saver. L-ewwel fabbrika sfortunatament għadel. Għaliex tant kemm għamel bozzozz illi jdumu għal 20-25 sena. Issa xed jiġri kellu għomek biex wara sentej kollha biex tiżgu. Suġġett ieħor imma biex nifhmu l-punt. Bibti għajli li tagħna huma miftuħin, tkellmu magħna min jixtieq li jaqsam l-esperjenza tiegħu magħna, anke forsi għandkom xi diffikultà. Mattejja stija hawnhekk għandna lill-Anita u anke lill-Chantel illi jistgħu jitkellmu wkoll fisimkom it-telespettaturi tagħna. Illum qed nikkonfermaw dak li aħna għandna nippritkaw fil-kien ma' Matteas kemm ilu jiġi hawnhekk il-programm il għaliex meta jkollok testimonjanza, esperjenza ta' persuni illi qegħdin hawnhekk u li qed nieħu gostum illi t-tnejn li intom jiena kelli okkażjoni li nintaqa' ma' gruppi oħrajn ta' dan it-tip, imma intom ġejtu hawnhekk b'mod pożittiv. Isma, aħna mhux għax nqasna, mhux għax hekk, mhux għax le, għax qed nħossuna tajjeb. Hekk we are happy. Narakom li intom persuni komuni, normali, bħal Matteas. Dik tagħmel xi ħaġa differenza. Ma l-ewwel ħossok tajjeb, ta' speċi jiena m'iniex persuna laqgħod laqas mmur nimxi jew daq fil-lazz u hekk imbagħdi. M'iniex persuna attiva, m'iniex xejn, ta' speċi biex għamil tajjeb kulħadd jagħmilha. Is-sessions tagħna huma nofsija, ta' speċi kulħadd jista' jagħmilha dik nofsija, ma you give it your all. U ħaġa li dejjem l-exercises dejjem jinbidlu, allura m'fix ħadd iddejja. U looking forward fil-ġurnata l-ogħla Minn day one tħossok mal-ewwel differenti. Konta ħiliet, hemm ħafna ħiliet differenti. Skużi, M'hemmx, eżatt, m'hemmx. għandna telefonata, ta' nobduha. Baxxu l-volum tat-televiżjoni, ħalew, insellimlek, sinjura. Sinjura, ħajjodu l id-dettalji ta' jkunu jistgħu jinformaw tax ma nkunux nistgħu nagħmlu ċertu affarijiet u ngħidu ċertu affarijiet waqt l-istessjoni. By the way, aħna għandna hawnhekk biex inħeġġu lill-ċittadini Maltin u Għawċin għaliex nafu xi problema għandu l-Istat, jonfoq il-fuq minn aktar minn 40 miljun euro fis-sena. Dawn qegħdin nafquhom aħna bħala pajjiż, dawn qegħdin jitnaqsu mill-kaxxa ta' magħna nistgħu nużawhom għal ħafna affarijiet oħrajn tgħidli xi jiġifieri. Kif jintefqu dawn il-flus kollha? Iva, il-Ministru qal li jintefqu miljuni ta' liri ta' euros fuq persuni biżejjed. Din tagħmel ħafna ħsara lill-industrija tagħna, lill-ambjent tagħna, l-isptarijiet tagħna, l-mediċini, u li aħna nippruvaw ukoll illi bħala kampanja fuq dan l-istazzjon nippruvaw nwasslu messaġġi pożittivi biex il-poplu Malti u Għawċi. La darba llum il-ġurnata bdilna ħafna mentalitajiet fuq varji suġġetti qegħdin niġru anzi fil-progress f'pajjiżna hemm bżonn naġġornaw ruħna anke wkoll bħal pajjiżi oħra li niġġieldu l-obeżità mhux biex niġru sbieħ faqa imma biex ikollna ħajja aktar sana u b'saħħitha. Hemm xi ħadd ieħor fuq linja. Ħallew?
Hemm xatt il-mikrofon. Iva. Hello, Hello, good afternoon. good afternoon. Biex nkellem Matteo. Qed jisimgħek jgħidilna. Jiena, Matteo, jiena nidra waħda li nidrijem. Win jien? L-iktar waħda tajra u mqarba. Mit-turja u mill-letan? Xaħat Carmen. Carmen għaltli. Mela l-ikbar waħda li tkun sarkastika għana Kif inti, Carmen? Jiena nixtieq nagħmel kuraġġ kull min jixtieq jiġi għal training sessions li nagħmlu taf li għandi 66 l-età u nixtieq nimotivhom biex jiġu għal ġrevi jabdu pjaċir. Nixtieq ngħidilhom bil-Charmaine għax li waqgħu l-Nanita wkoll isejlu huma xili ma nagħmluhom. Hi, Carmen. U nispera li by next week inkun tajba li ngħid dan il-ġihad. Get well soon. Grazzi. Thank you, Signora. Nirringrazzjaw ħafna. Nota xi ħaġa li apparti kollox timbena relazzjoni ta' ħbiberija. Ma nafx jimporta xejn, naħseb ma kodux taflu xejn. Ħana jillekar nejda ħafna fejn laqda mis-saħħa. Jiena li nota ħafna fina ġifieri li anka fuq bżonnijiet li m'għandux jaqsmu xejn ma' training jinsibu li xulxin. Nagħmlu affarijiet li huma barra mit-training, ġifieri meta inti żviluppa ċertu ħbiberija bla ma trid għalhekk jiena dejjem nipritka fuq kemm importanti li tagħmlu mal-grupp. Għaliex għax inti l-ewwel qed sibt il-ħbieb vera, però dawk il-ħbieb mhux biss sibthom għat-training, sibthom għal affarijiet oħrajn ukoll. U bla ma trid ħadd kompli tagħmel kuraġġ, ma tkunx trid anke taqta' minn ċertu postijiet għax hemmhekk għandek il-ħbieb. Tgħid isma' jiena jekk naqta' training, ħażin għalija x'naf nista' ġa nitqawwa. Ħażin ukoll għax ħanet dawk il-ħbieb. Jiġifieri dawn huma affarijiet li ħajjejnuk biex tibqa' dejja għax jgħidu kif inhi. Il-kontinwità hija tqila ta' bħal l-iskola. Jiena ħadd ir-ruħ meta spiċċajt il-Form 5, però fl-istess ħin klift 30 ħabieb. Ħallidek li semmejt il-kontinuità, jiena nsemmi wkoll il-konsistenza. Jien li nagħmel ħafna ġimgħat xhur snin dawn it-tip ta' programmi, però kuljum inqisu bħala challenge u bħala hija programm ġdid. Għax il-kontinuità hija importanti. U meta taqta' tkun vera diffiċli biex tibda. Konsistenza. Ħallu telefonata oħra ma jimpurtax għax hemm ħafna nies jixtiequ jkellmukom. Hallo. Lilek ukoll ħabib. Għajdilna. Il-problema li għandi, ma nafx jekk mhux taqsam mal-ġiela. Il-problema mhux ma tiġi ġieli. U allura biex taqta' xerta jkunu affarijiet u jekk tistax tagħmel daw Daw it-tip ta' eżerċizzju hekk. Nirringrazzjak, grazzi ħafna. Is-Sinjura tas-Sinjur għandha xi bitu kull double clear. Għabtu kull trattament, eċetera, eċetera. Għatawla ċertu ikel, qed tistaqsi jekk jistax din is-Sinjura jew min ikollu xi tip ta' kundizzjoni jistax jagħmel xi tip ta' Tajjeb wis ara, dejjem l-ewwel pass fuq pari tat-tabib jew l-ispeċjalist li qed jarak titkellem open u naturalment kien jista' dak l-aħjar. Tipikament l-exercise Karl huwa dak il-pillola, huwa dak il-mediċina illi kważi ħajjejnek f'kollox. Huwa tip ta' droga ħansejjaħlu hekk, huwa addictive, huwa dik is-sustanza li inti tixtieq li tkun qed tiġri ġo fik u tkun trida kważi l-ħin kollu. Allura dak huwa vantaġġ ieħor kbir illi inti di ħatejnek biex tkompli għaddej, biex tkompli tagħmel affarijiet li huma regolari. Konsegwenza, iva, ħajtibu kundizzjoni tas-saħħa, ħatħossok ħafna aħjar, ħatolqot aħjar, bla ma trid ħad ikkontrolla l-ikel, naħseb dew tistgħu tgħidu għal xejn intom ukoll, għax qisek meta tagħmel nofsija ma' nofsija intensiva, anke dak l-applit bla ma trid ħajolqos. U aħħar mhux l-inqas iva. Peress li huwa pillola, tkun qed iffejja ħafna affarijiet li forsi inti qas biss kont aware bihom. Ġifieri, dan fil-ġenetika tagħna kar kulħadd jekk tfittex ftit min miet li hekk, min ġralu hekk qabel ma miet, kollha għandna x'għandna. Li nistgħu nagħmlu huwa nibdu daqsxejn ta' iktar protezzjoni b'saħħitha biex inkunu inqas suscettibbli għal ħafna issues. Xtaqt insemmi xi ħaġa li semmejt inti l-ewwel Karl. Wara s-sigaretti, illi huwa the number one killer li nixedikux fil-pajjiż fl-Ewropa, wara hija l-obeżità. Daqshekk għandna problema kbira. Il-problema tal-obeżità u tal-pis żejjed hemm ħafna mart relatat miegħu. Diabete, kolesterol,
allura li għandek ħafna diabete, għandek il-kolesterol, għandek il-xaħam fid-dem, għandek il-xaħam fl-arteri, problemi fil-qalb, tista' hipoplesija. Mux ħajġi li l-ċarli ċetani biss. Xħajġi ta' madwarek meta inti għadek ħajja. U għar minn hekk x'ħatgħaddi fil-ġenetika. Hemm studji ċari li sabu 100%. illi meta koppja obeżi ikollha tfal, iċ-ċans li t-tifla tkun obeżi huwa ħafna ogħla. Ġifieri daqsxejn kemm għandna responsabilità ta' x'nagħmlu aħna għal min qiegħed magħna u għal min għadu ġej. Biex ħantimu fuq il-linja, mela, lebek għal kollha s-sati preċiżi fil-tijaj, grazzi li għedin magħna li nsabu wkoll illum xandira diretta mal-Kurtana Martinas Anita u anka wkoll Xantel. Tal-ħin ilu kellna magħna l-Prof. Albert kienet aktar tard aktar mistiedna llum fil-programm tagħna. Hello. Hello. Insellimlek. Insellim il-professor tal-mis li ġib brada ħafna. Grazzi. Għajden, nisimaw tagħna. Kompli, sinjura. Baxxu ta' il-television, baxxu l-volum tiegħu is-sound ta' għalli kunu nistgħu niftehmu, fakkarkom li meta tagħmlu kuntatt magħna importanti li baxxu l-volum tat-televiżjoni. 527 627. Għajden, sinjura, għajden. Professor tal-mis li ġib brada ħafna. Grazzi. U għala din brada xaqti kellu Michael Sennett, il-doktor Albert Sennett, u ma taxħandek. هل كان رمضان وزارة؟ لا تفهم الكلمة هذا شو نبيله؟ هنا يشتينا من الصليب وشو رمضان ما خدش نقضينا من أقل القرآن. اليوم بتحقق الإسلاميين تفعلوا مراجع وبتاعي وفريقوا وقولوا جوال اللي فيهم كوليسترول وكلش. الجانب ما قلت لي اليوم تحقنا فلوس وداون الروتين ويفتي كلش. كنا سكينا كلمة الدليل. Il-għu ta' ċertu li t-rekunu obezità għawili, għawili ma' tekniki, u l-għu t-tir, l-għu ta' jgħalijam ċertu biex t-għu għax l-għu xalam l-għu għu jina naħda l-ristu, ma' konstax ta' obezità biex t-tir. U izdi, ma' jistax nixi. Ok, signora, nirringrazzja. Mandu xaqsam ma' ta' suġġett per se. Pero l-għallet il-sinjura huwa reali. L-ikel sanu l-ikel tajjeb huwa expensive. Sfortunatament. Li faċli tixtri pakket ta' ġin ta' kilo, 99 cents tal-euros, 1 euros kollox, ma biex tixtri sider ta' t-tiġiġ, tixtri ħaxix, tixtri ikel sanu tajjeb huwa expensive. Sawa tajt il-sinjura issa jekk inti tgħix fuq il-benefiċċji soċjali, kif sa niġġustifikaw il-fatt li inti tista' taffordjam li tikol dan it-tip ta' ikel. Għax ma taffordjax, mhux ma tridx, għax ma taffordjax. U naħseb li għalet is-sinjura jew naħseb li l-gvern għandu għaxiex indirizza din id-diffikultà il għaliex qegħdin nagħtu benefiċċju biex persuna tgħix ħajja bil-ċembi. Tkun tista' tkampa, tajjeb, billi tikollu forsi u tixfiq u tħallas forsi xi bżonnijiet żgħar tagħha. Però minn banda l-oħra qed intuha ċans li tixtri prodotti lesti ta' ftit flus, m'hawnx li nisma'w li xi pastizzi ħalli kol bihom. Ħsara kuna li jagħmlu. Issa da xi jfisser aktar peace fuq is-saħħa tagħna, aktar investiment fis-saħħa. Skanta kultant dawn ma' kontradizzjonijiet ta' xulxin. Inna perswas li kemm l-awtoritajiet, kemm il-Ministeru tas-Saħħa żgur li dejjem għamlu u qed jagħmlu minn kollox biex il-ħajja ta' ċittadini Maltin u għaxin tkun għall-aħjar. Però naħseb hemm bżonn li verament nagħmlu daqsxejn studju għaliex l-indikazzjonijiet huma ċari li aħna qegħdin fuq lista ta' fuqnet tal-aktar nies li għandhom piżejjed. U ħansemmilek oħra fejn laqdem is-saħħa Karl illi saftit sirrilu. Il-bdiewa Maltin laqas biss kienu jrabuh il-brokli għax ma kienx hawn demand. Naqbad mal-brokli biss. Illum għax hawn id-domanda, il-bidwu qed jgħidlek iva nrabi ħaġ daħħa jinbieħ. Mela aħna bħala konsumatur irdu nimxu lil hemm illi vera għalina li qisna il-leaders tal-bidla ħanboġġuha hekk, irridu illi aħna nibdew ċertu imbuttatura biex ċertu prodotti jibdew jinqataw u oħrajn jibdew jiżdiedu fil-kwantità. Għaliex għax meta mbagħad kumpaniji u bdiewa ħajaraw illi huwa feasible għalihom illi huwa huwa xi ħaġa li ħatrendi għalihom illi jagħmlu prodott illi huwa organiku jew prodott li ma fihx ħafna ħansejħulhom imbarazz, awtomatikament il-prezz ħajonqos. Ġifieri kelli diskursata ma' persuna milux fuq il-famuż panettone.
jgħidlek qabel il-pannettone da kien jiswa xi 10 liri biex tixtri wieħed fin, pereżempju. Illum isibu b'xejn. Għaliex x'fih minn ġewwa huma prodotti folot, huma prodotti li tista' tagħmel visibbli u minnhom m'hemm xejn ġenwin fih, mhux taf xejn wara niklu qajma żaqi da xkilt xi problemi għandi. Iktar maġistrajiet imbarat fuq l-insentajja, ma tibqija. Huwa minnu. Tal-mintu tiknu ċertu affarijiet jew tevitaw u apparti dan kollu, qegħdin twasslu messaġġ il-membri tal-familja tagħkom li nies jkunu magħkom pereżempju. Ovvjament l-ewwel ħaġa li tallimna kif niklu, għax ovvjament aħna ħxinna għax konna niklu l-ikel ħażin. Niklu ħafna meta inti tista' tikol ftit u xort qed idduq l-istess affarijiet li kont ikol qabel. Qed tifhem? Kienet jibsa. Ifimni fil-bidu dejjem jibsa, mhux ħanikdeb, fil-bidu dejjem jibsa, imma sakemm id-dari lilek innifsek. Kif once id-dari lilek innifsek u mbagħad ġelek inti li kont qed tirbika miegħek innifsek, inti kont determinata, kien hemm dik xi ħaġa li inti għamilt dan Mattias mhux l-ewwel darba jgħidlek isma' iktbu mal-friġġ waħlu ritratt, araw xi libsa li tixtieq tilbsu. Implikajt miegħi nnifsi għad jiena kapaċi ninżel għal di challenge, għad ħan idħol għalija, ovvjament iktar irnexxieli għax kienet challenge, għax kieku kienet xi ħaġa normali, naħseb kont indum iktar. Ovvjament meta spiċċajt il-challenge oġobni x-xogħol, beda joġobni kif qed nidher, kif qed inħossni, speċjalment kif qed inħossni, u iddeċidejt li nieqfa' mmur biex inkompli. Ħajjart nies oħrajn? Iva, żgur. Ħajjart. Anka jienu xantel, mux jienu xantel, bil-sirkulat, per eżempju, ġili nibatu xulxin. Tajt li xantel mandi xabtit immur, il-lum għax mux, nidila u jgħara jgħidila tafkan tħossok aħjar, u tiġi. U vera, dak il-ħin tħossok mitlu għabla saħħa, kif toħroġ mis-session? Tajt fejk tlejja kolla li kelli. Skanta, rankamment ħajkolok uġiħta rasu xaħġa, la kolok xabti tamri ċertu exercises, tintafa fis-sodda jkollok għafrik. Ikollok tamel il-ħbieb, pozitivita u hekk, tajli ejja tagħmel kuraġġ ejja mur, tandili x'inhu mhux mis-session. Illum il-ġurnata daħlet iżjed anke fostna kelma anki Amerikana l-barri, il-persuna ta' fiduċja li tagħmel kuraġġ b'xulxin. Skanta kemm barra l-Malta di l-Amerikani hija kważi il-parrinu, hija xi ħaġa li qiegħda fil-fokola valorju tal-individwu ta' ħajtu li jkun dik il-persuna li tagħtih il-motivazzjoni u viċi-versa. Kemm hija importanti li nagħtu motivazzjoni lil xulxin? Naħseb kollox li. Fil-fatt, aħna bħala speċi, bħala bnedmin, għexna tul iż-żminijiet kar għax konna kapaċi li nagħtu. Mhux għax id-dinosawru kien iktar fraġli ħdejna, mhux għax konna kapaċi noqtlu d-dinosawri, jew konna kapaċi noqtlu l-liljuni biex nibqgħu ħajjin, le, konna kapaċi li nagħtu. Għax flimkien se nagħmlu ħafna affarijiet. Innota kemm hawn speċi li spiċċaw. U hawn speċi li qed jispiċċaw għax kollha jaħdmu kważi għal rashom. L-iktar speċi li jkampaw ma l-speċi li jkunu klikka, li jkunu għaqda. Partiti politiċi, futbol, aħseb xi ħaġa jew xi ħadd illi m'għandux tim madwaru. Anka daw li jidru tgħid l-President tal-Amerika pereżempju, jkollu partit sħiħ wara. Jew pereżempju l-iktar kantanta famuża, mill-manager sal-makeup artist, trainer, nutrition, kollox, vera forsi tideri, imma jkun hemm visibility. Da bħal mal-grazzja tiegħek. Da jiena ħobb ngħidha anke lil min naħdem miegħu speċi. Grazzi għalikom, jiena nista' mmur fuq programmi bħal Dakar, għax ikun se jagħmel is-sessions. Min ħajkun qiegħed jagħti lajnuna fuq nutrition, hawnhekk insemmila nutritionist li taħdem magħna miskina ħinkollu għaddejja xi ħadd irid jagħmel xi ħaġa. Mela vera forsi niġi nidher jien hawn, però anke mija hemm tip ta' nies li dejjem qed jgħinuni, dejjem qed jgħidilha dejjem barra maċ għal dawn l-affarijiet u forsi nixtieq li anke wkoll awtoritajiet naf li għamlu ta' affarijiet promozzjoni tas-saħħa u hekk eċetera. Però pereżempju l-bieraħ kellna programm hawnhekk, il-programm xlaqatni li kellna kien programm vera tajjeb u ngħidu proset il-lent ġabaqtu messaġġ anke l-portar fil-għaxija l-bieraħ għax qed insegwi kollu. Naħseb li hemm bżonn anke d-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa li jintegra iżjed ma' nies illi verament jistgħu jkunu ta' motivazzjoni għal ċittadini.
hemm bżonn li nibdew inqajmu dan l-interess iżid mod nazzjonali. Jiena milli nara Karl, l-aqwa sistemi, l-aqwa fajt li jsiru meta l-istat jaħdem mal-privat. Da ma jistax ikun li l-istat jipprovdi l-affarijiet illi jipprovdi l-privat bl-istess attenzjoni affarijiet għax hemm ir-riżorsi, naturalment ma jistax ikunu daqshekk unlimited. Però kull meta kien hemm inċentivi, kull meta kien hemm sussidji f'affarijiet, naħseb kollox. Minn sempliċi xi privatizzazzjoni ma titlijaw, basta biex niċajda tramet kellem Italja. Ta' kwalunkwe jien naf tibda biex xi tarzna jew xi ħaġa, dejjem l-affarijiet magħdu quddiem. Anke s-settur ta' trasport, pereżempju, jiġifieri meta jkun hemm bilanċ bejn il-gvern u l-privat naħseb li hija l-aħjar ħaġa. U dak li rridu nagħmlu flimkien bħal dejjem. Bila kien hawn Dr. Charmaine Gawci li hija waħda mill-heads tal-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Lorraine Patch u li provajna waslu wkoll messaġġ simili b'mod differenti. Qed ikunu strumentali fuq l-istazzjon tagħna b'differenza. Stazzjon li qed iħares lejn l-interessi taċ-ċittadini Maltin u Għawġin. Qed inħarsu lejk, lejna, lejkom, għaliex nemmnu ħafna li għandna verament bżonn li nħossu l-pols ta' xulxin fuq varji suġġetti. U naħseb li din hija l-missjoni ta' l-istazzjon li jkollna dawn it-tip ta' rkejjen u rkejjen oħra sezzjoni oħra li jkollna waqt il-programm u f'kull programm ieħor li jixxandar fuq dan l-istazzjon. Telefonata oħra. Hello, telefonata oħra. Hello. Insellim lek. Għatet ninsama mill-għor. Grazie tal-programm, l-għor net. Grazie. Nixtieq nagħti il-mens żgħir. Għax jien kont fil-sport kompless ta' il-kop. Għax tgħidu tħallbet biex kulħadd jagħmel l-isport u jindur jagħmel l-isport mhux Meta l-iswali marru għajnum ta' trejn u l-inna ta' kawna s-kur. Ta' naqra, seba' nies li għamlu l-eżerċizzju u l-ma nistax nisimma l-ħar. Fej, sinjura għatlina. Sorry? Fej għatli. L-sport komplett taħal fil-kop. Mortaxin ta' fitna fil-braħ fil-ordu. Iswali marru għajn ma nistax nisimma u għadna ta' kawna ta' kur naqra mużika, ġifiri il-ħedġa minna ħagġa nisema, konferenza minna mustħardi. L-sports kompleks U hemm fejn isiru dawn it-tip ta' sessions mollini? Sorry? Hemm fejn isiru f'dan il-sports complex bħal Żgur aħna ma tibbu kemm tal-kemm KMS, Minnu responsabbli minnu tal-sports complex għandek idea? Sorry? Minnu responsabbli minnu? Tal-KMS, tal-KMS. Tal-kull silmati. Ok, sinjura, ħawassal dan il-messaġġ l-Onorevoli Clifton Green ma jkun isser żball jaqa' taħt il-dikasteru tiegħu ta' nirringrazzjak. Le, jekk qegħdin nħeġġu n-nies biex jagħmlu dawn is-sessions ma nafx kienet is-sitwazzjoni tas-sinjura. Imma di oħra anke wkoll fl-iskejjel tagħna nagħtu kwarta ċans biss it-tfal tagħna darba fil-ġimgħa. Suppost qed sigħat kuljum mhux kwarta fil-ġimgħa. Issa mhux bil-fosta minni għażżin jekk jiena ma niċċaqlaqx. Kulħadd jieħu boss u għazziwa qudiem il-kompjuter tiċċibetti. Hemm xi ħadd ieħor fuq l-linja? Le, daqshekk għandi daqshekk tas-sajja kien. Gost. Tlaqna l-barra. Sa nitkellmu dwar nitkellmu issa dwar l-anzjetà, il-panic attack. Kemm hu relatat kien. Appuntu, fil-fatt għandi jgħid lil-Melvin Kallejja mill-Richmond Foundation ħan nitkellem. U naħseb li nagħti trattamenti illi jistgħu jgħinu lin-nies illi jkollhom li jbagħtu minn dan id-disturb panic attack, l-anzjetà. Fost oħrajn anke d-depressjoni. Nafu li wieħed minn kull erba' jista' jkollu depressjoni jew għandu depressjoni. U tajjeb ngħidu li l-mart mentali għandna bżonn il-qusub bħala mart ieħor bħal meta inti għandek iż-zokkor, id-diabete, il-pressjoni jolha, il-kolesterol, eċetera, eċetera. Però naħseb li apparti il-mediċina u apparti kollox naħseb li żgur mhux forsi li persuni li għandhom kundizzjoni jew oħra żgur li b'xi mod jew ieħor ħajtaħħu permezz dawn is-sezzjonijiet fil-grupp li tagħmlu intu u oħrajn ta' mhux Mattias biss madwar ma ħafna oħrajn. Mhux l-exercise biss ngħidlek il-verità. Il-fatt li inti anke qed titkellem man-nies u hija terapija li inti ġast ħadibda s-session u llum xi ġral id-dar jew kemm qed ninkwita. Li titkellem biss li dak li jkun jisimgħek diġà hija terapija. Aħseb wara jista' jgħidlek xi parir jew jgħidlek isma' jgħaddejt minna taf xi ġrali hija wens. L-exercise minnu nnifsu jaqbad jgħaddi d-dem minn ġo ġismek,
inti anke bl-ansjeta da tħossok tens, da tħossok isek jibsa, da tħossok li kollu kien qed jiġġamja, jibda jgħaddi d-dien, da tirrilassa, da tħossok aħjar. Huwa terapija minnu nnifsu. U il-hormones ħanna laqbija illi nsibu anke fl-antidepressants, f'billu li għall-ansjetà u għad-depressjoni, ħaġibu anke mill-exercise. Ma dak bħal kollox hemm l-għażla. Tista' inti tgħid li ma nagħmilx dik l-għażla, nagħmel l-oħra, però qalbu l-għażla hemm riżultat. Għalik Chantel, grazzi ħafna Thank you. Proset ħafna. Grazzi ħafna, grazzi immens. Grazzi lilkom ibqgħu magħna nkunu magħkom dal-waqt fil-mumenti ta' reklam. Nitkellmu dwar l-ansjetà, panic attack, aktar tard nitkellmu wkoll dwar is-sigurtà f'pajjiżna flimkien mal-Ispettur Sandro Camilleri u ħad nitkellmu wkoll aktar tard li jkun il-programm flimkien ma' Padre Kolli Nafa għaliex il-Facebook ħassal 3 miljun messaġġ ta' mibeda bejn Jannar u Marzu. 500,000 iżjed mis-sena li għaddiet. Fordi mhux f'Malta biss, nikbu ħafna post ta' mibeda ma' kif madwar id-dinja. Kull ma kom dal-waqt, għaw magħna.